Diġa huma madwar 200 il-persuni li applikaw għall-iskema ta' second time buyers, miżura li tħabbret fil-budget għal din is-sena. Żvela dan il-Gazzetta Kulħadd li fakret kif din l-iskema immirata għal middle class tfisser it-tnaqqis fit-taxxa tal-bol sa massimu ta' 3,000 euro li jitħallas permezz ta' ċekk. Dan għall-persuni li skont iċ-ċirkostanzi ta' ħajjithom ikollhom bżonn jew jaspiraw li jixtru dar oħra ikbar jew iżgħar milli għandhom. Skema li fl-istess waqt mistennija twassal għal akbar effiċenza fl-użu tal-istokk tal-bini f'pajjiżna. F'din l-iskema, persuni b'diżabilità jingħataw qotja ikbar u ġenituri ta' familja li għandha tgħix magħha persuna b'diżabilità wkoll jistgħu jikkwalifikaw taħt ċertu kundizzjonijiet. Din il-miżura tkompli fuq il-passi tal-miżura tal-first time buyers li reġistrat suċċess notevoli. Skema li biha x-xerrija jistgħu jifrankaw sa 5,000 euro. F'din l-iskema li ilha fis-seħħ mill-2013, fl-ewwel 4 xhur nofs sa din is-sena, jiġifieri sa nofs Mejju, il-kuntratti kienu jlaħqu 765 biex il-persuni li gawdew minn din l-iskema din is-sena diġa laħqu l-1,020. Dan wara li bejn 2013 u l-2017 kien hemm 11,400 kuntratt ta' din l-iskema li bihom gawdew aktar minn 15,300 persuna. Miżura, spjega l-Ministru għall-Finanzi Edward Cikluna, li bdiet iddawwar ir-rota ekonomika u żblukkat l-istaġnar ekonomiku, speċjalment fis-settur tal-kostruzzjoni.